Il-Prim Ministru u Mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li hemm pjanijiet biex jinbidel ir-raba vapur tal-Gozo għal wieħed aktar ħabib tal-ambjent u servizz tal-ajru bejn iż-żewġ gżejjer. Dr Abela għal dan f'sessjoni oħra tal-Konferenza li qed jorganizza l-Partit Laburista Għajnsielem bit-tema Inġeddu Malta Flimkien. Wara li sema bosta interventi minn bosta kelliema l-Prim Ministru saħaq li Għawdex se jgawdi minn rekord ta' fondi Ewropej. Il-pakkett finanzjarju l-budget finanzjarju Ewropew dak li kien imiss l-Għawdex u li ġie negozjat fl-2012 mill-amministrazzjoni ta' qabel għad 7 snin ta' wara kien ta' 110 miljun euro. Mela mill-pakkett finanzjarju li miss l-Għawdex fil-Multi-Annual Financial Framework ta' qabel kien ta' 110 miljun euro. Illum se nkunu qegħdin niddedikaw 162 miljun. Fid-diskors tiegħu Dr Abela qal li s-sessjoni mill-Konferenza komplit turi uniformità bejn dak li qed jgħidu n-nies u l-pilastri ewlenin illi qed jaħdem fuqhom il-Gvern, partikolarment fil-gżira Uċija. Dawn huma l-qalba diġitali illi l-gżira tiġi ħilsa mill-karbonju u l-kwalità ta' ħajja aħjar. Dwar l-ewwel pilastru il-Prim Ministru tenna li dan ġie indirizzat billi issaħħet il-konnettività permezz ta' investiment bir-raba vapur u s-servizz tal-fast ferry. Illi mhux biss se nħallu ir-raba vapur, imma flimkien ma' Clint qegħdin naraw kif ninvestu biex ikollna r-raba vapur ta' livell aħjar minn dak li hemm illum, partikolarment fil-mod kif se jkun qiegħed jiġi powered, jiġifieri il-mezz ta' enerġija li bih se jkun qiegħed jaħdem dan il-vapur. Għax iva kif semma Ellen ukoll aħna rridu naraw ukoll li jkollna vapur ta' kwalità aħjar, imma jkollna wkoll ir-raba vapur li jkun l-iktar wieħed li mill-aspett ambjentali ikun wieħed ta' emissjonijiet baxxi. L-airlink bejn iż-żewġ gżejjer se ssir. U se ssir b'mod sostenibbli billi x-xogħlijiet li se jsiru mhux se jmorru lil hemm mill-art illi hija committed diġà, jiġifieri ma se tittieħed ebda art agrikola biex tkun tista' timmaterjalizza l-airlink kif wettaqna is-servizz tal-fast ferry inwettqu is-servizz tal-airlink. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-ekonomija f'Għawdex hekk kif tenna illi fi żmien ta' pandemija hawnhekk sar miraklu ekonomiku. Dan permezz tal-iskema tal-COVID Wage Supplement fost oħrajn. Dr Abela tenna l-mira illi l-gżira Uċija ssir l-ewwel gżira ħilsa mill-karbonju hekk kif l-isfida fit-tibdil tal-klima hija waħda serja u importanti. Mbagħad għandna mira ambizzjuża ħafna li Għawdex ikun l-ewwel post fil-gżejjer Maltin illi jilħaq il-carbon neutrality. U tgħidu li ma se tibqa' titkellem fuq il-dilixu tal-carbon neutrality bil-fors. Ejja nifhmu. U mhux ħanejda b'esaġerazzjoni. Kemm tkellimna li kienet kbira l-isfida tal-pandemija, kienet għada kbira. U hekk hu, l-isfida li aħna għandna li titratta dwar it-tibdil fil-klima hija sfidi kbar. Sfidi kbar għax tolqod diversi aspetti għandha impatt fuq is-soċjetà, għandha impatt li jekk ma taħdmux bil-għaqal jista' jissarraf f'diversi impatti negattivi, imma minn dik l-isfida l-għaqal tagħna issa jrid ikun li noħolqu opportunità.